Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, u merħba. Illum maħni se nitalmu itri ġodda, se nagħmlu xi ħaġa daqstant ieħor importanti. Se nirrevedu. Tafu xi tfisser il-kelma nirrevedu? Tfisser li niftakru flimkien dak kollu li diġà tallimna biex niżguraw li jibqa' sew f'moħħna. Tul dawn il-ġimgħat tallimna dawn l-ewwel 5 itri sbieħ tal-alfabet. Ejja ngħidhom flimkien. A għall-ajruplan, B għall-baqra, C għall-ċirasa, D għall-denfil, E għall-elettriku. Illum se nirreveduhom b'mod speċjali bil-moviment. Ejja naraw kif se tagħmel Zizi. Zizi tridna nilagħbu logħba tal-ittri magħha. Zizi għandha dawn il-leħħiet bi stampa fuqhom. Kull waħda fiha stampa differenti u l-ewwel ittra li tibda biha. Se turihomna waħda waħda u aħna rridu naqtgħu x'kelma qed turina. Lesti biex nilagħbu tfal. Zizi, urina l-ewwel waħda. Lesta biex turina l-ewwel waħda? Tafu x'hemm fuq l-istampa tfal. Din il-kelma tibda bl-ittra A. A għal Anġlu. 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 Tajtu tfal. Isa Zizi, urina oħra. Din il-kelma tibda bl-ittra B. Tarfuh l-oġġett x'inhu? Ballun. Il-kelma ballun tibda bl-ittra B. B ta' ballun. U tafu xiex? Il-ballun blu. Ballun u blu it-tnejn jibdew bl-ittra B. Min qed jarfu x'inhu dan? Jibda bl-ittra C. C għal ċof. Proset tfal. Qed tarfuha li hemm fl-istampa? Dik hija d-dinja. Din-ja. Il-post fejn ngħixu aħna lkoll. Dinja liema ittra tibda? Il-kelma dinja tibda bl-ittra D. D. Għandek oħra x'turina Zizi. Intom tridu naraw kelma oħra tfal. Qed tarfu x'hemm fl-istampa? Għasbu ftit. Proset. Fl-istampa jidher envelop. U envelop liema ittra jibda? Ekku, bl-ittra E. Envelop jibda bl-ittra E. Ambulanza. Arloġġ. Ajkla. Artzella. Littra B. Ballun blu. Bużieqa. Bandiera. Basket. Banana. Ċinturin. Ċirasa. Ċikkolata. ċavetta. Ċurket.
Dragoon! Dinja! Dar! Diamant! Dullija! Envelope! Euro! Arroy! Eżerċizzju! Proset Zizi u proset lilkom ukoll tfal. Issa li nafu l-azzjoni għal kull ittra, lesti biex npoġġuhom kollha flimkien? Se nagħmlu ftit eżerċizzju bl-ittri. Meta nuri l-ittra, intom tidu tagħmlu l-azzjoni li tallimtu. Tlaqna mad-diska. L-ewwel ittra hija A. A għal abes. Issa ħanmorru għall-ittra B. B għal bandal. Kulħadd jitbandal. Bravi! It-tielet waħda C. C għal ċab ċab bidejk. Tajbin, kważi wasanna. Issa jmiss litra D. D għal dental idejk u xejjirhom kull naħa. Għamlu bħali. U l-aħħar ittra hija E. E għal erfa' jdejk il-fuq. Ekku. Prosit tfal! Kemm ħadtu pjaċir tiċċaqalqu? Illum merġajna skoprejna l-ittri A, B, C, D u E. Mhux biss ktibnihom u għednihom, imma anke għamilna eżerċizzju magħhom biex niftakruhom aħjar. U intom tafu li tistgħu tirrevedu dawn l-ittri d-dar billi tiċċaqalqu bħal Zizi. Ftakru. Aqbes għal A. Bandal għal B. ċab-ċab għal C. Dendel għal D. U erfa' jdejk il-fuq għal E. Narakom għall-avventura li jmiss. Bye bye. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.